Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa t-tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Jak ukoll. Fil-bidu ta' din il-quddisa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna tnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ħanin li tista' kollox, minnek ġej li l-fideli tiegħek jagħtuk servizz xieraq u ta' ġieħ. Għamel li mingħajr ebda tfixkil inħaffu biex niksbu l-wedit tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għadla miegħek jgħixu jissalta, flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lil Filippin. Ħuti, ixbħu lili u ħarsu lejn dawk li jimxu skont l-eżempju li rajtu fina. Għaliex hawn ħafna, dan ettulkom bosta drabi, imma issa ntennijulkom bid-dmuħ f'għajnejja. Hawn ħafna li jġibu ruhom bħal edewwa tas-salib ta' Kristu. It-telfin għad ikun tmiemhom, Alla tagħhom u żaqhom, jiftaħru b'dak li jmisshom jistħu minnu u moħħhom biss fil-ħwejjeġ tad-dinja. Imma aħna pajżani tas-sema, minn hemm bil-ħerqa nistennew jiġi, is-Salvatur tagħna Sidna Ġesu Kristu. U għad irid ibidlilna l-ġisem imsejken tagħna fis-sura tal-ġisem glorjuż tiegħu, bil-qawwa tas-seta li għandu li jġib kollox taħtu. Għalhekk intom ħuti li intom l-għoża u x-xewqa tiegħi, ferħ u kuruna tiegħi, żommu sħiħ fil-mulej, maħbubin tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Sejrin ferħana f'dar il-mulej. Sejrin ferħana f'dar il-mulej. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Diġà qegħdin riġlejna fi bwiebek Ġerusalem. Ngħidu flimkien. Sejrin ferħana f'dar il-mulej. Ġerusalem mibnija bħal belt, magħquda ħaġa waħda. Leja tribujiet jitilgħu, it-tribujiet tal-mulej. Ngħidu flimkien. Sejrin ferħana f'dar il-mulej. Skont il-liġi ta' Iżrael ifaħru isem il-mulej, għax hemm twaqfu t-tronijiet tal-ħaq, it-tronijiet tad-dar ta' David. Ngħidu flimkien. Sejrin ferħana f'dar il-mulej. Min iżomm il-kelma ta' Ġesu Kristu
fih hemm tassew l-imħabba ta' Alla fil-milja tagħha. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu kien hemm raġelani li kellu amministratur u lil dan xlewh lil żidu li kien qiegħed iberbaqlu ġidu. Għalhekk is-sit sejjaħlu qallu dan x'inhu li qed nisma' fuqek. Għatini kont tal-amministrazzjoni tiegħek għax ma tistax tibqa' iżjed amministratur tiegħi. L-amministratur bejnu bejruħu qal issa sejjer nagħmel la darba sidi se jneħħili l-amministrazzjoni. Immur nażaq ma niflaħx, nittallab, nistħi. Naf x'nagħmel? Ħalli meta nitwarrab minn fuq din l-amministrazzjoni nsib il-ħaddieħor li għani għandu. U wieħed bat għal dawk li kellhom jagħtu lil sidu. Kemm għandek tagħtih lil sidi staqsa lill-ewwel wieħed. Midbar mill-żejt wiġbu dak, oħroġ il-karti tiegħek, għallu l-amministratur, qgħod bil-qiegħda malajr u ikteb 50. Il-ieħor saqsih u int kemm għandek tagħti miċkora qamħ, wieġbu għallu oħroġ il-karti tiegħek u ikteb 80. U s-sitt faħru li dak l-amministratur ħażin tal-li ħadem brasu. Għaxu li din id-dinja jimxu bil-għal aktar minn uliet id-dawl ma' minnu tal-qata tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Amministratur ħażin. Hekk sejjaħlu Ġesu lil dan l-amministratur li fuqu qal din l-istorja ta' bniedem għani li kellu amministratur u lil dan xlewh lil sidu li kienet iberbaqlu ġidu. U jidher li s-sit emmina din il għaliex meta sejjaħlu qallu ma tistax tibqa' iżjed amministratur tiegħi. Imma jidher li anki l-amministratur b'xi mod ammettija din il għaliex meta sejjaħlu sidu ma qallux isma' tal-li qed tisma' fuqi x'nijat folot sta' mu veru xejn. Ħanurik kif mhux veru. M'hemm xejn minn dan. Mhux biss. Imma meta ħaseb x'għandu jagħmel l-amministratur, kompla jberbaq il-ġid tas-sit. Il għaliex meta ltaqa' ma' xi ħadd li kellu jagħtih 100 bar minn żejt, qallu ktab 50 minflok. U dak li kellu jagħtih 100 koram qallu ktab 80. Kien amministratur ħażin għax iberbaq ġid is-sit u kompla hekk sal-aħħar. X'kienet ir-reazzjoni tas-sit? Aħna reazzjoni naturali hija li dana jibda jarrabja, jgħid ara kemm kelli raġun. Għax sar jabdi l-biċċa xogħol, ara kemm kelli raġun. Ngħidlu illi qed iberbaq li ġidi. Imma l-Evanġelu jgħid li s-sit faħħar l-amministratur ħażin tal-li ħadem brasu. Naturalment, xorta keċċieħ għandin immaġina jien, faħru u keċċieħ il-barra. Imma n-nota dil-ħaġa jgħid dana jaf iħaddem rasu biex jisalva ġildu. X'inhu il-messaġġ li jagħtina dan l-Evanġelju għal ħajjitna? L-ewwel nett li dak li hu ħażin insejħulu ħażin. Dan l-amministratur kien qed iberbaq il-ġid ta' dal-bniedem. U kull meta jkun hemm
amministratur li flok jamministra tajjeb b'lealtà juża il-flus li mhux tiegħu biex jigwadanja hu jew sħabu qed jagħmel ħażin. Kull min jidħol fi frodi, f'korruzzjoni biex iberba ġid li mhux tiegħu taħt ieħor qed jagħmel ħażin. U din hija importanti li aħna narfuha u narfu il-ħażin insejħulu ħażin. Fl-ewwel qari li smajna San Pawl lill-Filippin jgħid ħin minnhom fuq nies li jiftaħru b'dak li jmisshom jistħu isemmu. U kemm huwa importanti aħna il għaliex jekk il-ħażin jibdew jsejħulu tajjeb jew iva ara x'jaqbillek dawn l-affarijiet ta' amministrazzjoni. Allura hemmhekk verament inkunu kif qed jgħid San Pawl qegħdin niftaħru b'dak li jmissna nistħu insemmu. Il-ħażin u ħażin. Mhux biss, imma hemm ħaġa oħra hawnhekk il għaliex dan il-bniedem kellu l-kompliċi. Il-dawk illi kellhom jagħtu lis-sit u qallu flok 100 kteb 80, flok 100 kteb 50, jekk kienu jafu x'qed jagħmlu, ġifieri jafu li ġejja manuvra din ħażina, dawn kompliċi. U rridu noqgħdu attenti aħna ma nkunux kompliċi ta' dak li huwa ħażin. Fil-fatt, hemm messaġġ importanti ieħor li jagħtina Ġesu li jgħid fl-aħħar tal-Evanġelju meta jgħid u li din id-dinja jimxu bil-għal aktar minnu li tiddawl ma' minnu tal-qata tagħhom. Ġesu qed jgħidilna dan ħaddem rasu biex isalva l-ġildu. Aħna għandna nħaddmu rasna biex nimxu b'onestà, b'integrità. Imma wkoll biex ħadd ma jqarraq bina, biex ħadd ma jużana, biex aħna ma nkunux kompliċi ta' min jagħmel il-ħażin. Għalhekk Ġesu jgħid huwa importanti li aħna nimxu tajjeb imma li narfu wkoll ma nħallux min imexxina mod ħażin. U dan hu l-għaqal li jrid minna Ġesu, dan hu l-mod kif inħaddmu rasna li jrid minna Ġesu. Jew nitolbuh illum, l-ewwel nett nitolbuh illi fil-ħajja jkollna dawn il-valuri etiċi importanti li nimxu b'onestà, b'integrità u is-sewwa nagħmluh sal-aħħar. Ukoll li nħaddmu rasna u nkunu għaqlin biex ħadd lilna ma jużana u ħadd ma jqarraq bina. Jew ir-resq tal-bit tagħna lill-Alla nagħmlu dan fiduċja kbira li dejjem jagħtina dak li huwa ta' ġid għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej jagħtina l-grazzja li aħna narfu nimxu kif tridna inti mod sewwa, b'onestà, b'integrità nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati mulej l-għajnuna tiegħek lil morda kollha, daw kollha li għaddejjin minn xi tbatija bil-mar tagħhom u dawk li qegħdin jaffrulhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja, għal paċi f'dawk il-pajjiżi fejn hemm il-konflitti u l-ġlied, għal dawk kollha li huma vittmi tal-mibeda tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li jiċċelebraw il-wuq sninhom illum biex il-mulej iberikhom, jħarishom u jżommhom dejjem fl-imħabba tiegħu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ningrazzjawk mulej tax-xita li tagħtina li tagħmel il-ġid nitolbuk biex tagħtina dejjem xita fejjieda u f'waqta illi tagħmel il-ġid il kulħadd nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha
mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem speċjalment l-aħħar jiem biex inti mulej tilqaħħom fi ħdanek ta' il-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed tagħmlulek illum żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għamel mulej li s-sagrifiċċju li sejrin inġeddu jitlaq quddiemek bħala offerta safja li tniżżel fuqna l-kotra tal-ħnina tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nisqaru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej, f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien singħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku
ma l-isqof tana Charles, ma l-isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqtu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna bid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieb ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu laqda li jintret fija, int li teħxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. U miegħek ukoll. Natu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Kabbar fina mulej il-ħidma qawwija tiegħek u ġeddidna bis-sagramenti tas-sema biex bil-grazzja tiegħek nitħejjew tajjeb ħalli niksbu l-ġid imwiegħed il-min jirċevihom. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fih dan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lil familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna l-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Illum sta li napprezzaw ix-xogħol imprezzabbli li tagħmel Fondazzjoni SEF u fil-waqt li qegħdin fuq l-adba tal-ġublew tat-tama. Inħoss li rebranding u x-xogħol li qed jagħmlu u li joħolm li jagħmlu fiż-żmien li ġej Fondazzjoni SEF qed jagħti tama, qed jagħti sinjal konkret ta' tama lil tant persuni li se jkollhom bżonn jew qed ikollhom bżonn jużaw is-servizzi tagħhom. Nofru dan il-Rużarju llum għal morda kollha u għal daw kollha li qed jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna jiena waqaf magħna. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu mill-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi sart nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpierek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpierek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija birkanti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera u kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missiena li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiedi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera u kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk.
Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijek birkanti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijek birkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijek birkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijek birkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijek birkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijek birkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijek birkanti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijek birkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijek birkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijek birkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missier u lil Iben u lil Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenereru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw ferba misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien movi bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijek birkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijek birkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijek birkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijek birkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijek birkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijek birkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijek birkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijek birkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijek birkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijek birkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma t-talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarissa min-nar tal-infern u ġenera l-weħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħammis misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-mnuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma t-talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-weħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana om tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina urina wara dan at-turfnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-mnuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulejn mistriħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina.
imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Malla, itlob għalina, imqazza 14 bejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħniena, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Muxebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, l-iżjed safja, itlob għalina, l-iżjed nadifa, itlob għalina, blateba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-paririt tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' dosija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midimbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisra minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, isma'na nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħenna għalina, itlob għalina qaddisa u Malla, biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu, għatilinna għaddejja tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem, biex bit-talb glorjusa li mqazza Marija dejjem veġli bl-interċessjoni tagħha nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju, irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost siqtejja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern l-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla f'dalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Għadde Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja, għallanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzoni, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sakrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misseru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbiru Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluk glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Paruska s-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.